mod speċjali ttif la żejra, l-iktar li ħassejt hija li ma stajx nerfaħħa. Ibda xa għandna għadni nibżax dejja mhux full. Kif qomt, sibt ruħi l-idej u saj tal-ment ħanejda kienet ta' monstru. Ġifi kif rajthom anke jiena ħsadt. U t-tabib qal li isma' dawk iridu jiġu amputated, bħal speċi jiridu jinqataw. Mal-familja tiegħi, ġifieri dik bisla ma nix tiegħi. Milli qalu li t-tobba u l-professuri tiġi mill-arja. Konna qegħdin fil-festa Santa Elena, wara jekk jisu l-ħabta taħt tal-bejt inħossni mhux jgħix 60. Kollok għandna qarrieħ ta' fimti, minn hemmhekk kif wasalt id-dar u mbagħad beda ġej għallew ir-rid dak id-deni. Ma flaħċ iktar. Qed il-mara, qed taċempilli ambulanza. Kif ħriġt mill-mejjer qalet dan qiegħed f'kundizzjoni kritika. Alla jtiju li hemmhekk ippanik jgħid u raqduni. Minn hemmhekk qaluli li jiena f'ġimgħatejn bid-dartej, il-marda kienet septisimja li sfortunatament ħakmet li dejja u saqajja. Is-sibt għataw li ta' idejja u l-ġimgħa ta' wara l-ġimgħa għataw li saqajja. Kelli l-għażla li ma nagħmel nista' ma naqtaħhomx, però l-aħħar mill-aħħar kont ħammut. Pjan li jisu qed inħarsu leh li nerġgħu ninaqdu bħala familja. Su li jien nerġa' niftaħ il-bib tad-dar tiegħi. Eżempju bħal metlek it-tifla żgħira tiegħi li qed wannissa tlift erba' xhur minnha. Jiġifieri rajta timxi, ħassejta innuqqas ta' raġel li tgħid jien qed inrabbi l-familja. Jiġifieri dawk huma l-iktar ħaġa li jien inħossni mhux imkisser ta' daqsxej dawn fuqhom. Li jiena nixtieq ngħid mill-mara però ma nistax. Għalissa? Jekk għalajli ddaw il-prosthetics li jkolli, nista' nerġa' niġi għal ħajja kif kont qabel. Jiġifieri nixtieq li jgħinuni n-nies biex jien nerġa' niġi mod speċjali bl-idej, għax mhumiex irħas, ngħidu kif inhi, għandek basically madwar 200,000. Jien daw l-idej nista' nerġa' niġi kif kont qabel mal-familja tiegħi. Ġifieri dik bisla ma nixtieq.